Tul 2018 il-ħaddiema tad-Diviżjoni għat-Tindif u Manutenzjoni ġabru mal-14,000 tunnellata ta' skart morm illegalment, waqt li din is-sena diġà nġabru aktar minn 864 tunnellata. Żvela dan is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Dejo De Battista fi żjara f'Paradise Bay fejn il-ħaddiema tad-Diviżjoni kienu qed jiġbru minn kull xorta ta' skart li ntrema illegalment. Minħabba nuqqas ta' ċess għall-bajja x-xogħol li mistenna jieħu 7 ijiem qed isiru kollha blidejn bitpatija kbira għal ħaddiema. Is-Segretarju Parlamentari Dejo De Battista ħeġġeġ lill-pubbliku sabiex jagħmel użu aħjar mill-faċilitajiet li joffri l-Gvern bla ħlas sabiex jiddisponi mill-iskart. Ħeġġeġ in-nies ikunu iktar aware u jiftakru li dak kollu li jarmu mhux kif suppost jispiċċa jew fl-eliqi tagħna jew fil-baħar. U fl-aħħar mill-aħħar b'konsegwenza kbira għalina għall-ambjent tagħna għall-pajjiż li qed ngħixu fih. Ħeġġeġ ukoll biex jonqos il-vandaliżmu u spjega li t-tindif tal-atti ta' vandaliżmu jinvolvi ħidma intensiva, ħidma li tista' tiġi investita f'diversi joqsma oħra l-benefiċċju ta' ċittadini Maltin u Għawċin. Huwa taħar lil persuna li għamel ir-rapport biex id-Diviżjoni se twettaq din il-ħidma. Kliem li ġie mtenni mid-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u Manutenzjoni Ramon De Guara li jappella biex kull min ikollu informazzjoni jew suġġerimenti għadu jagħmel kuntatt permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni ta' din id-Diviżjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.